Huwa ċar li matul din is-sena l-indiċi tal-prezzijiet kompla jiżdied xahar wara l-ieħor bil-konsegwenza li qed jiżdied il-piż fuq il-ħaddiema u l-familji Maltin u Għawċin li mhux jirnexxielhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar bil-paga li jaqlaw. L-għoli tal-ħajja mhux talli qed jaffettwa lil Maltin iżda qed jaffettwa wkoll lil barranin li joqogħdu f'pajjiżna tant li wħud tkellmu apertament fuq il-midja soċjali u spjegaw għaliex qed jaħsbu li jitilqu minn Malta. Propju minħabba l-fatt li l-prezzijiet f'pajjiżna żdiedu b'mod esaġerat, kif ikkonfermat l-istatistika tal-NSO. Wieħed mill-kummenti fuq il-mezzi soċjali kien jgħid hekk: il-prezzijiet saru tal-biża'. L-affarijiet jiswew bejn 20% u 30% aktar f'Malta milli f'pajjiżi oħra fl-Ewropa. Persuna oħra saħqet li l-ħajja hija wisq għolja biex toqgħod hawn u l-prezzijiet tal-kera huma mogħla d-dinja. Fl-aħħar ġimgħat Net News staqsa lil diversi ministri dwar din il-problema tal-għoli tal-ħajja u kollha kemm huma b'xi mod jew ieħor ħarbu milli jagħtu soluzzjonijiet. U l-istess ħaġa għamel il-Prim Ministru li għażel li ma jagħti ebda serħan il-moħħ lil Maltin u l-Għawċin. Prim Ministru fuq l-għoli tal-ħajja diġà tgħid qalbek fuq l-għoli tal-ħajja. Prim Ministru m'intix tweġibni l-mistoqsijiet nagħmilek fuq l-għoli tal-ħajja m'intix tweġibni. Weġbek diġà, grazzi. Ma ġibniex fuq l-għoli tal-ħajja, Prim Ministru ma ġibniex. Xerawna De Bono, Net News.